Jum biss qabel bosta stabilimenti jerġgħu jieħdu l-ħajja bosta ħaddiema li kienu d-dar jgħoddu l-ġranet sakemm jerġgħu jirritornaw fuq il-post tax-xogħol, illum reġgħu daħlu fil-ħanut tagħhom sabiex ilestuh sabiex għada jkun jista' jiftaħ il-bibien tiegħu għall-konsumatur Malti. It-tnejn filgħodu u bosta sidien tal-ħwienet reġgħu irritornaw sabiex jiftħu l-bibien tagħhom għall-pubbliku. Dan hekk kif finqas minn xahrejn mill-ewwel każ ta' coronavirus f'pajjiżna ġew imħabbra numru ta' tnaqqis fil-miżuri introdotti sabiex ikun ikkontrollat it-tixrid ta' dan il-virus li laqat lid-dinja. Kif qed tħossok issa li ġejt ftaħt il-ħanut għan-nies? Wara 6 ġimgħat magħluqin, iħossna ħafna aħjar issa u ħanerġgħu nibdew ir-rutina tas-soltu. Nisperaw li l-klijenti jerġgħu jibdew ġejjin lura u li kulħadd jikkopera magħna u għandna l-linji biex ma jersqux viċin tagħna, għamilna l-visors kif rajtuh, għamilna s-sanitizers. Issa naraw bil-mod il-mod nerġgħu nibdew ir-rutina. Bonġu. Bonġu. X'miżuri qed tieħdu issa li rġgħu ftaħtu l-ħanut? Mela, qed ħadna l-miżuri li persuna waħda biss se tidħol fil-ħanut. Ovvjament għandna changing rooms magħluqin, min ħajixtri għandu ċertu ammont ta' żmien kemm ħajsta jibdel, però jistgħu jistinjaw il-wejjeġ qabel ġibulna mbagħad aħna nħalluhom 72 hours kwarantina l-wejjeġ, ġifieri nitfgħuhom ġo kamra għalihom u qabel 72 hours ma nkunux ovvjament nistgħu nerġgħu nitfgħuhom għall-bejgħ. Mal-ftuħ tal-istabbilimenti t-toroq tagħna ħadu l-ewwel nifs ta' ħajja u flimkien mal-poplu Malti Wawċi għamlu pass lejn in-normalità.